Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi jmakum. U tiegħu flimkien narfu n-naqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla l-imbierek. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfridna d-nubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Nofru tas-sagrifiċċju tal-Ewkaristija b'suffraġġju ta' Emanuel u l-familjari Gawċi u Kamilleri. Tkun tajnuna għalina mulej bl-interċessjoni kollha qima tal-Verġni Glorjuża Marija biex imqawwijin mill-għajnuna tagħha naslu għand dak li huwa l-muntanja vera tagħna, Ġesu Kristu li huwa Alla li mek jgħixu saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej li ħatar ta' qalbi u l-asluġ fil-qilla tiegħi
Għal-poplu midej jiena nibatu u kontra l-ġens ta' dajja tijaj jiena nordnalu li ħarbtu blaħnina jaħtfulu il-priza u jaffeċ fuqu bħattajn tal-art. Imma u ma jifimnixek u f'qalbu ma jidirluxek għax qalbu għandu li ħarbat u jeqred ġnus fuq ġnus. Għax u qal, bis-saħħa ta' dejja minn dan u bil-għaqal tijaj għax moħħi l-ħaqli, neħejt il-frontieri tal-popli u ħtaftilhom ġidhom u bħal gorf nizzilt l-islatin u widi bħalli kieku sabet bejta ħatfet ġid il-popli. Bħalma jiġbru il-bajt mitluq jinġbart l-art kollha bla maħat ħarrek ġwen ħajr jew fetaħ munqaru u pespes. Forsi qatt faħret il-mannara kontra min qaċċad bija, forsi l-munxar qatt qaman min jaħdem bih bħalli kieku ħatar jista' jħarrek lil min jerfgħu, jew waslux lil dak li mhux xi biċċa għowda. Għalhekk qatt jibgħat is-sit il-mulej tal-eżerċiti il-ubija fis-snintu u ġwen ħajħ qabbadlu il-ħruq tan-nar. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. U ma jkasbru mulej lill-poplu tiegħek u jaqsu lill-poplu ta' wirtek, joqtlu l-armla u l-barrani u l-mewt jagħtu lill-iltima. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu u jgħidu ma jarax il-mulej, ma jintebaħx Alla ta' Ġakob, ifmuwa intom nisboloħ fost il-popli, nisbla moħ meta sa tintebħu, il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħi. Forsi min għamel il-bidnejn ma jismax, jew min sawwar lejlejn ma jarax, taħsbu li min iwiddeb lil-ġnus ma jrażżanx, jew m'għandu xerf min jgħallem lil-bniedem flimkien. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallix il-poplu il-bir tiegħu, għax il-ħaq jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuqu jimxu dak kollha ta' qalb safja. Qumu bil-wifqa jekk jogħġobkom. Infaħrek missier sejt is-sema u l-art, għaxin dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal, infaħrek missier sejt is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben u dak li lilu liben irrid jarrafulu. Il-kelma tal-mulej. Meta l-mulej Ġesu jagħmel din it-talba, kien għaddej minn kriżi. Għax anke Ġesu kellu l-kriżijiet tiegħu. Xi kriżi kellu? Il-profeta jibgħat jgħidlu ġifieri Ġwanni l-Battista, inti dak li għandu jiġi jew nistennew il-ħadd ieħor. Ġifieri laqqas il-profeta ma fehmu. U jkun għaddu kif qal ukoll diskors fejn jgħid ħażin għalikom bliet ta' Betsajda Korozajn.
għax kieku dak li għamilt fostkom għamiltu band oħra f'Tejru Sidon daw kienu jemnuni. Jiġifieri Kristu laqqas ġie aċċettat fil-bliet tiegħu. U quddiem din il-kriżi il-Mulej Ġesu jinfex f'din it-talba ta' tifħir, rat il-ħajr u qatt ta' fiduċja fil-Missier. Hekk aħna ngħidu s-salm responsoljani Alla qatt ma jitlaq il-poplu tiegħu. Hekk għaddili minn moħħi forsi anke dan il-vers għadda minn moħħ u qalb Ġesu li f'mumenti ta' kriżi jiftakar jagħmel dillat ta' fiduċja falla il-Missier li qatt ma ħajitlaq lill-ibnu lill-bintu. Bibtijaj minna fil-ħajja tagħna ma jgħaddejx minn mumenti ta' dlam, minn mumenti ibsejn, minn mumenti ta' kriżi anke fil-ħajja spiritwali. Però nieħdu l-eżempju ta' Ġesu, illi anke f'dawk il-mumenti nintelqu f'idejn Alla l-Missier. Alla qatt ma ħajitlaq lill-ibnu lill-bintu weħidhom. Imma biex inġarbu il-qawwa li ġejja minn Alla, il-Vanġelu llum jagħtina wkoll riċetta jgħidilna x'inhu s-sigriet. Mulej inti dawn l-affarijiet ħbejthom lil min hu għarif u rejthom li ċkejknejn. Żommu quddiem għajnejkom illi Ġesu mhux biss ma għarfux il-Battista, mhux biss Korozajn, Betsajda, imma anke it-tempju, jiġifieri anke il-qassisin ta' żmienu lanqas laqewh. Ġifieri lanqas dawk li huma l-iktar biex ngħidlek ippreparati. U Ġesu qed jgħid inti dan l-affarijiet ħbejthom lill-għarfejn u kxifthom u rejthom li ċkejknejn. Lil min hu iktar sempliċi, li min għandu qalbu miftuħa għalejk, lil min jafda fejk. Kif tafu bħalissa l-Knisja kollha għaddejja minn proċess ta' sinodu u l-ewwel biċċa ta' dan il-proċess li tagħlaq f'nofs Awwissu kienet tikkonsistej fil-li il-Papa jixtieq li l-Knisja tisma' lil poplu Alla kollu. U jħobb jgħidilna isemgħu li ċkejknejn. Isemgħu li ċkejknejn. Isemgħu lill-foqra. Isemgħu lil dawk li għad-dinja ma jiswew xejn. Għaliex lilhom Alla jafda il-messaġġ tiegħu. U jgħidilna li dan is-sinodu m'għandux ikun esperjenza tal-orrif, tal-elit, fi kliem ieħor tat-teoloġi jew tal-isqifijiet, imma tal-poplu Alla kollu kemm hu. U jekk aħna llum qegħdin f'din il-mixja lejn il-festa tal-Assunta f'dan l-Erbat, qegħdin f'dan is-santwarju Għażej Salina ta' Pinu, hekk inżommu wkoll quddiem għajnejna li anke Marija tkanta dak l-innu sabiħ tal-Magnificat, xeħet għajnejh fuq iċ-ċukun tal-qaddejja tiegħu. Marija dik li ej kbira quddiem Alla u quddiem il-bnedmin għaliex għarfet iċ-ċkunija tagħha. U li mingħajr il-grazzja ta' Alla mija xejn.
ikun infaħħar Ġesu Kristu. Bil-wieqfa li nkomplu t-talbit tagħna. Il-mulej Ġesu huwa ir-rivelazzjoni ta' Alla l-Missier. Induru lejh bil-fiduċja ta' ċkejknejn u nitolbuh. Isma' Missier it-talba ta' wliedek. Sabiex il-ministri tal-Knisja jarfu jiċċekknu quddiem Alla u quddiem il-bnedmejn nitolbu. Sabiex il-politiċi jimpenjaw ruhom dejjem iżjed favur il-foqra u l-emarġinati tas-soċjetà nitolbu. Sabiex il-ħabsejn iħossu fil-qrib lil mulej li ħeles lil min jittama fih. Sabiex aħna nkunu dejjem attenti għall-leħen ta' Alla lesti biex ngħidulu iva fil-ħajja ta' kuljum. Nitolbu għall-Knisja li tinsab f'dan is-sinodu ħalli tiftaħ qalba għall-Ispirtu ta' Alla li jaf jitkellem permezz ta' ċkejknejn nitolbu. Qed nitkellmu dwar il-foqra, hekk nixtieqkom titolbu għalija illi 15 oħra sejjer il-Gwatemala, sejjer il-Honduras, prinċipalment biex niltaqa' mal-isfijiet, imma la darba hemmhekk hemm demna, hemm assisejn u reliġjużi anke mid-djoċisi tagħna, hemm 3 assisejn wisqof. Naturalment mhux ħammur hemm u ma mmux fid-dar tagħhom. Hekk itolbu għalija biex għal dawn il-missjonarji biex fiċ-ċukun tagħna ngħinu ħalli il-mulej Ġesu ikun magħruf minn kulħadd nitolbu. U Alla ħares lejna wliedek ħatina l-Ispirtu qaddis tiegħek biex jgħinna nwettqu kull kelma li toħroġ minn fom ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Dan l-offerti li ġibnilek bil-ferħ kollu ta' qalbna, qaddis mulej il-qaddija tiegħek li l-Verġni mqazza tgħallem bl-eżempju tagħha u żżomm taħt il-ħarsin tagħha biex huma jħarsu skont ir-rida tiegħek il-wiediet tagħhom tal-mamudija qalb sinċiera jaqdu lilek u lil ħuthom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżuħħaj il-mulej Alla tagħna.
Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Nfaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni. Ej imsieħba sew fil-misteru ta' Kristu ma tieqaf qatt tnissel u liet għall-Knisja, tħeġġiġhom bl-imħabba tagħha u tiġbidhom bl-eżempju tagħha ħalli jfittxu l-imħabba perfetta. Għaliex ġbija ta' ħajja evanġelika li bija aħna nintebħu fit-talb tagħna u nitalmu minna kif inħobbuk fuq kollox skont il-fema tagħha. Nikkontemplaw bla qiegħda il-verb tiegħek skont l-ispirtu tagħha u b'qalb bħal tagħha naqdu lil ħutna iċkejktejn. Għalhekk nissieħbu mal-qtejja tal-Anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Nbierek il-ġej. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull quddusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati bħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċej reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Għalek mulej aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni u jroddulek ħajr għax oġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbuk li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Kardinal Mario, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju tal-Quddisa, Emanuel u l-erwieħ tal-familjari Gawċi u Kamilleri illi jogħġbok issejħilhom għal-għandek minn din id-dinja għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll futna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-la Marija mal-Apostli u l-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Tissierna li inti tisma' wied, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, kull tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nobietna,
għal ma nafru minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-ġrej, iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil kull xejn. Ħaruf talla li tneħħi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk nistiedna l-likla tal-ħaruf.
Maria wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tas-Santisma Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull forrija sabiex miegħek imennija ingawdu fl-eternità. Slima lik Marija bil-grazzja li Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja li Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja li Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna tapinu titlob għal nitol. Issa li qarbinna bil-ġisew id-dem ma' żejt ta' ibnek, il-grazzja ta' mħabtek ta' qadna fl-imkien u tatina li nkunu tassew nixbħu lill-Verġni Mqazza Marija fil-virtujiet tagħha bi Kristu Sidna. Is-sena minħabba l-impenji tal-eminenza tiegħu dwar is-sinodu hija l-ewwel darba li ma satax ikun magħna fil-festa tal-Madonna ta' Pino. Kif tafu is-sena kienet għalina sena speċjali fejn fakkarna il-100 sena mill-mewt ta' Karmni Grima u bħala monument għamilna żewġ ħwejjeġ. L-ewwel waħda l-aktar ħaġa importanti kif tafu nirringrazzjakom mill-ġdid offrejna 110 tifran lil 110 familji ġewwa il-Gwatemala. Dan għamilnieh biex ikun monument ħaj li jibqa' tifkira billi jenna il-dawn ħutna. Imbagħad bħala tifkira ċkejkna il-santwarju għadu kemm stampa 75 inċiżjoni, mhuwiex aktar, 75 inċiżjoni ta' kif ġiet irrestawrata kemm il-kwadru kif ukoll il-kappella. U għalhekk illum nixtieq nippreżentalu l-inċiżjoni numru 4 lill-eminenza tiegħu. Grazzi, Don Gerard, grazzi, Poplu Talla. B'mod partikolari ta' dan il-ġest ta' karità li għamiltu, illi toffru dan il-110 forn lil-foqra tal-Gwatemala. Il-Gwatemala għandna għattilkom 3 assessin mid-dioċesi tagħna. Don Anton Grek, Don Giuseppe Camilleri u Don Mario Kurmi. Imbagħad il-Honduras isqof minn di-dioċesi Bonello u hemm ukoll isqof mid-dioċesi ta' Malta, Father Robert Camilleri, li huwa wkoll il-President tal-Konferenza Episkopali tal-Honduras li għandi niltaqa' magħhom fl-4 ta' dan ix-xahar. Grazzi f'isimhom u nkomplu insostuhom bit-talb u b'modi oħra. Grazzi ta' din l-inizjattiva. Il-mulej ma'kom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċe ta' Kristu.